Jien qed ngħidlek. Ta' tispjega kemm jista' jkun ċara ta' xi ħaġa li fl-aħħar mill-aħħar inti bħala bniedem adult indipendenti fl-indipendenza tiegħek daħat ma sfurzak, tħalt fuq l-internet u għamilt stqarrija, ktibt stqarrija li inti taf l-internet tibqa' hemm għal dejjem, ġifieri ma ħarġx fi pjazza waħda, ġifieri u inti sħaqtek. Jien infurmat li l-kap tal-PN ta' assigurazzjoni li kieku kellu jkun Prim Ministru kien ikun dispost jirrakkomanda loti tal-proklama f'dan il-każ. Dana fil-kuntest ta' jien infurmat li qabel bdiet l-ikla il-kap tal-PN ittieħed fil-ġemp minn dawn iż-żewġ iqraba li semmewlu is-suġġett tal-proklama. Ix-data kienet dik? Id-data ta' din l-istqarrija kienet jidher li xi jum ta' Mejju. Hemm aħna. It-tieni jum ta' Mejju. Daka kien, jiena kont kwiet minn dakinhar tal-elezzjoni, sakemm minkejja li kelli ħafna emozzjonijiet ġewwa fija minħabba dak li kont għaddejt minnu, għax kienet ilha ġejja, forsi sa niftaħ tiqa' żgħira ma rridx intum għax ma nitkellem fuq dawk l-affarijiet għax weġġawni ħafna. Però kont kwiet sakemm dakinhar tal-ewwel ta' Mejju ħass il-kap tal-Partit Nazzjonalista jgħid claim to the effect illi jiena kont skadut. Kont kwiet ħafna. Hemmhekk imbagħad infaqqat il-bużija. Hemmhekk imbagħad bdejt nara l-aħmar bħal u allura mbagħad infqajt. Tajjeb kont ili nżomm. Kont naf ta' Diċembru, ġifieri f'Diċembru stess u ma tkellimx. Kont naf b'affarijiet oħrajn fil-konfront tiegħi ma tkellimx biex ma nagħmilx ħsara propju lill-partit. Tajt illi jekk nistamel sommarju niddistilla da kollu li jettajt, inti sħaqt. Mela, jiena konti li nżomm ġewwa għax il-partit kien ilu warrabni, kien ilu jatini evidenza li ma jixtieqni xemmek għax li kien uħoss li jiena peace. Ekrit il-Labor. Sewa. Il-Partit Nazzjonalista emmexxet il-Labor. U mbagħad daw is-suspetti kollha tiegħi ġew iffundati għax jiena fil-fatt ma tlajtx. Meta ma tlajtx u l-kap tal-partit ġi mistoqsi jisma' Jason għalfejn ma talax. Da bażikament fi ftit kliem qal li Jason Azzopardi huwa politiku skadut. Inti rrabjajt u din kienet l-ewwel kritika tiegħi fil-bidu ta' dan il-podcast, irvellajt u r-reazzjoni tiegħek kienet ejja skadut ħallek hemm jien skadut. Bernard. U għatlu. Brit nuri x'kont naf. Kont ilaf minn Diċembru, kienu qalu li żewġ minn nies differenti, totalment differenti, u naf ukoll persuna oħra li kienet taf b'dak li kont naf jien. Fuq din, ġifieri, inti konti lek taf minn Diċembru? Yes. U għalfejn tkellimt wara l-elezzjoni? Biex ma mhux sara l-partit. Għalhekk. Imma ma taħsibx li żammejta ġofija. Imma Jason. Taf kemm kien diffiċli. Bħala bniedem li għala bibi mill-partit tiegħek inolġu rispett. Inolġu rispett. Lejali partit, allura żammejta ġofija. Jiena nħoss li tkun żlejali lejja, inti deputat tiegħi fl-aħħar mill-aħħar. John, tista' toħodajek u mhux se nlumek. Mhux nista' noħodek, inti mela ħansaqsik mistoqsija. Ma marriċ meħsar għall-partit. Kont ilaf minn Diċembru iva. Inti l-lealtà tiegħek għal min hija l-partit jew għall-pajjiż? Le. Il-lealtà l-ikbar lealtà lejn il-pajjiż. Lejn il-pajjiż. Allura però 3 xhur qabel elezzjoni kont għamilt eżami tal-kuxjenza u ma stajtx għad tippreferi nżomma ġofija għaliex ma rridx li nitkellem il-Partit Nazzjonalista jitlef l-elezzjoni u waħlu fija li jiena ħabba fija allura ħanżomm skriket, nibqa' lejali l-partit, bqajta mill-house visits, kont naf li jiena f'kabinet tolari bajtu laqqas biżdert imkien. Inti fil-bidu għad the end does not justify the means. Yes. It wasn't an end. But the end was, I don't want to get blamed għal dak li ħajġri dal-traġedja tal-Partit Nazzjonalista. Kont isma' niftit, ma kont. The means is I will keep quiet about very high corruption. Isma' niftit. Il-kelma korruzzjoni ma naħsibx li hija korretta tant. Però ngħidu illi kienet konversazzjoni illi qatt ma missa saret. Ħalli nkun attent ftit. Ifhem il-pożizzjoni tiegħi, alright? Kif tkellimna. Mela,
Ejna jdu konversazzjoni għatma missa saret. Fl-ewwel ta' Mejju, tinsix ukoll, ma konħsibx li taf. Fl-ewwel ta' Mejju, meta ntqal, l-għada kien l-ewwel jew 2 ta' Mejju, kienet saret laqgħa tal-Kumitat Kunsill Amministrattiv tal-Partit. Fejn kien hemm diskussjoni u kien ħajibda l-proċess biex jiena nitressaq quddiem Bord ta' Dixxiplina. U fl-ewwel ta' Mejju fuq liema bażi. Jew l-ewwel jew it-tieni ta' Mejju. Għandi kun fuq di, minix tef. Għandi kun fuq di. Fit-tieni ta' Mejju ta' l-istqarrija. Mela f'2 ta' Mejju kien. U nerġa' ngħidlek, dakinhar kien hemm uffiċjal tal-partit li llum għadda l-ħajja aħjar. U kien qal li ċertu affarijiet ukoll li ntqalu. Anyway, cut a long story short. Jiena kelli kontra qalbi allura nagħti r-riżenja tiegħi mill-partit li nħobb li hija parti minn ħajti, dik hija dar tiegħi minħoss. Imma id-dilemma tiegħek dak il-ħin x'kienet li jew tissostanzja dal qed tgħid. Għaliex kieku jiena dert qudiem il-Bord ta' Dixxiplina, jiena qatt ma kxift source. Never. And I will never do it. U allura biex jien niddefendi u nipproteġi s-source tiegħi. Din kienet ikla ta' 6 minn nies. Let's be frank here. Kienet ikla ta' 6 minn nies. Wieħed minnhom Bernard Grek. Liħor xaħat jibda blow, liħor xaħat jibda bil-B, it-tnejn l-oħra huma raba ta' Jorgen Fenek li mhumiex parti terġa' bit-Tumas Group, ġifieri jiena l-għanda ta' ġifieri ukoll wasal tal-jom kollha kważi daw għajr persuna waħda li huwa l-aħħar persuna li bejniethom kikun saqsihom ma saqsejthomx, jgħidu li dak kien il-persuna. Xi ħadd minnhom tkellem. Ġifieri is-source kienu jaslu għalih minnu. Jiena ma nħux chances. Once li persuna tkun f'datni b'xi ħaġa, jiena nidħol fin-nar kam what may. U allura ma rridx nipperikola u allura deċidejt li I take that step. Tista' ma taqbilx miegħi, Bernard Grek postu bħala mexxej tal-Partit Nazzjonalista? Isma' niftit. Hemm ħafna affarijiet. mal-ġuri. Hemm ħafna affarijiet li l-Partit Nazzjonalista jeħtieġ jirrifletti serjament fuq mhux biss il-kap. Mhux biss il-kap. Imma jekk il-kap qed jagħmel dat mhux biss il-kap. Assigurazzjonijiet. Isma' ftit. Jiena m'għandniex fil-partit u allura m'għandi ebda dritt noqgħod ngħid. Però hemm bżonn li wħud mid-deputati tal-oppożizzjoni ixamru ħafna l-kmiem għaliex ma jistax ikun ikollok deputati li f'sena waħda ma jagħmlux pikju waħda, deputati li ma jagħmlux aġġornament wieħed, deputati li ma jagħmlux konferenza tal-aħbarijiet waħda, jimmilux kont qed titkellem ma' xi ħadd direttur ta' kumpanija kbira u ma kienx jaf ġenwinament min huwa l-kellim tal-oppożizzjoni għal suġġett importanti ħafna. Allura biex ma nippersonalizzawx fuq Bernard Grek. Bernard Grek huwa l-kapiċor l-ikbar responsabilità. L-ikbar responsabilità. Il-kap dejjem isma' ftit. Il-kap tal-partit u minnu dejjem ikollu responsabilità kbira u l-ikbar responsabilità. Però mhux u biss. Hemm ftit deputati li qegħdin jaħdmu bil-sinhom barra jaqilgħu f'wiedhom it-tnejn żgħar. Meta Bernard Grek jiġħad kategorikament li qatt tkellem dwar il-proklama. Bernard Grek qed jikdeb. Jien m'għandix l-istess informazzjoni. Tajjeb, u this was May of last... U bejn is-sors tiegħek u bejn Bernard Grek, il-min temmen? Ma kelli s-sors wieħed, kelli tnejn. Iġri temmen is-sors, iġri Bernard Grek. Però isma' li giddib. Issa isma' niftit. Jiena meta kien hawn Robert Aquilina u hekk, li huwa kollega u ħabib tiegħek. Yes. Jiena Robert għatlu semmejtilu di, għatlu sma' intom kif ir-Repubblika xilja daqshekk importanti, daqshekk fundamentali bħal di timxu fuq kollox, il-Rozjen anka fuq il-larinċ għattula. Kif di ma sostux waraja? U Robert Aquilina, intom dik hija direct quote minn Robert Aquilina. Bejwet u jorqal li jien iċċekkjajt personalment u ċertu affarijiet wasalna l-konklużjoni li m'għandniex immissuha l-ħaġa, imma ddeċidejt li mhux ħammissuha għax mill-lieder l-affarijiet ma ġrawx b'dak il-mod. Jekk kien hemm evidenza biex nuru li vera konna nitkellmu u nikkundannaw il-PN. X'in iċċekkjajna iktar fil-fond sibna li kien hemm dubji dwar jekk hux veru jew le. Yes, it's a direct quote. Sewa, jiġifieri Robert Aquilina li huwa ħafna qarib tiegħek li naħseb inti moralment ma tiddubitax, qed jgħid li l-affarijiet mhux kif qatt inti.
Jina ma smajtux perret naqra hawnhekk illi u qed jgħid hawnhekk illi meta ċċekkjaw I'm not privy fejn jiċċekkjaw qatt ma kellmuni xinkun on the safe side. Qatt ma ġejt mitlub nagħti verżjoni jew kif u kome. Jiena nerġa' ngħidlek dak illi għadd, hemm ċertu affarijiet illi jikkorroboraw dak illi jiena, però ħani qafhem għaliex ma rridx nerġa' mmur lura l-episodju ikraħ ħafna illi li weġġani u li ħoloq li diffikultajiet kbar interni. U dik mhux se tuġibieri, ġifieri Jiena għatlek illi li jekk Bernard Grek għandu jibqa' il-kap tal-oppożizzjoni jew le. Mela tlaqna?